Storja ta' mħabba li l-Papa Giovanni Pawlu kellu lejn l-umanità. Dan huwa l-ħsieb li l-awtur Frank Zammit jixtieq iwassal fil-ktieb l-istorja tal-Papa Giovanni Pawlu II li huwa adattat għat-tfal. Dan il-ktieb jiena nqisu bħala love story. Il-ktieb huwa storja ta' mħabba li dan il-Papa Pollak kif ħabb l-umanità u kif ħalla d-dinja ħafna ħjar mill-li saba. Il-ktieb huwa maqsum f'żewġ taqsimiet. L-ewwel taqsima tinvolvi l-istorja tal-Papa Giovanni Pawlu II, filwaqt li t-tieni parti tikkonsisti minn numru ta' messaġġi li tfal minn diversi kardinali u monsinjuri, fosthom il-Kardinal Prospero Grek u l-Isqof Awżiljarju Charles J. Scicluna. Il-ktieb jikkonsisti minn numru ta' stampi impinġija minn David Schembri. Jiena rrid inkun verament ħafif fil-ħsieb tiegħi, kien hemm mumenti anke rajt ċerti biċċiet mill-ktieb lit-tfal tiegħi biex nara ikunu xed jifhmu. Intant Rita Saliba li hija għalliema komplet tadatta ħiżja ta' tfal. Frank Zammit dan biss xarejn biex kitbu u l-ktieb jinsab disponibbli wkoll bl-Ingliż.